Finqas minn satejn il-Knisja Parrokjali ta' Naxxar iżżarmat mid-Damask l-Iswed li minflok trama l-aħmar kif jixraq għall-festa tal-Eid. Din hija waħda mill-ftit parroċċi li fija għadu jintrama d-Damask l-Iswed li jkun armat mal-kolonni kollha, l-art tal-Maġġur u l-kor fost l-oħrajn. L-Arċipriet Father David Gauci fisser kif sakemm tidħol lura l-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira jkun ġażżar mad-Damask l-Iswed u ntrama l-aħmar. Mistoqsija li xadu jintrama d-Damask l-Iswed ma nastqar li dan m'għandu xejn kontra l-liturġija. Qatt ma kien projbit. Jiġifieri qatt ħadd ma qal id-Damask l-Iswed ma tistax talmaħ fil-knejjes tagħna. Tant illi hemm okkażjonijiet oħrajn bħal huma pereżempju il-jum ta' 2 ta' Novembru meta l-liturġija tippermettilek li tqaddes bil-kulur liturġiku iswed flok vjola. Ħafna forsi jippreferu l-vjola jew għax m'għandhomx pjaneti suwed. Minkejja li l-Konċilju Vatikan it-tieni kien qal li ċelebrazzjoni m'għandix tkun waħda ta' dwejja iżda ċelebrattiva, l-Arċipriet huwa tal-fema li l-kulur iswed mhuwiex ta' dwejja. Mhux is-sednes tal-kulur tagħna daqskemm il-kontenut tal-liturġija, taċ-ċerimonja li niċċelebraw. Fil-fatt il-ġimgħa kbira niċċelebraw l-aspett ħanejdu hekk negattiv għall-ġisumiet. Però mbagħad sibt il-Għid u l-għada fjum niċċelebraw il-qawmin tiegħu li hija nota ta' ferħ. U f'dik l-okkażjoni imbagħad id-Damask jitneħħa l-iswed u min għandu jitpoġġa d-Damask aħmar. Biex hekk issa l-Knisja tinsab lesta l-fġieli tal-Għid bil-mixela tal-blandun li ssir fil-parti ta' barra tal-Knisja bid-berik tal-blandun u l-maġdid li warajha segwi l-mixela kollha tal-Knisja. Imbagħad issir il-mixela kollha ġol Knisja anke n-nies jieħdu sehem minn dak il-blandun u titħabbar dik li ngħidula l-exultet, jiġifieri tħabbira tal-Għid. Imbagħad ikun hemm dawk is-seba' lezzjonijiet għandna li smajtu hemm seba' qari bis-salm tagħhom, hemmhekk għandna l-istorja tas-salvazzjoni kif Alla ħadem fil-poplu tiegħu sakemm bagħtilna l-Ibnu Ġesu Salvatur tagħna.